فرحانين كهانتاو للمولي هللويا هللويا هو الله تبرمو تاهيزاك ولا لا تاجاكو عليت المولي فرحانين كهانتاو للمولي هللويا هللويا الċelebrant tal-qudisa tal-lejla huwa Monsinjur Carmelo Refalo. واحنا ادينا منه وعليك المولى فرحانين كهانتاو للمولى هللويا هللويا. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. U għalejt tal-mulej, il-modija, Alla li jaddi, Alla li jkellem, Alla li jsejjaħ. Ejjew irroddulu ħajr f'dan is-santwarju għażiż, f'dan il-post li fih Ġesu bil-pjagi tiegħu issa rebbieħ irid jiltaqa' ma' kull wieħed u waħda minna u jsellmilna il-paċi ma'kom. Ħuti, nagħtu bidu għal din l-Ewkaristija, nindunaw minn aħna u nitolbu maħfra minn dnubietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti, jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem blemin, billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqadsa Marija dejjem Verġini, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti itolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Ejjew inkantaw hekk infaħru lil Alla b'dal-innu li huwa l-innu tal-qawmien tar-rebħa tal-għid il-glorja. Gloria l'Alla fil-oli tas-sema u paċi fl-ard lin-nies maħbuba mill-mulej infaħruk inberkuk naduraw irroddulek għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema missier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf tal-Alla iben il-missier int li tneħħid dnubiet tad-dinja ikollok nina minna int li tneħħid dnubiet tad-dinja il-qatt talba tagħna int li qiegħed fil-lemin tal-missier ikollok nina minna għaliex int waħdek qaddis int waħdek mulej int waħdek li żjed għoli Ġesu Kristu flimkien mal-Ispiritu Santu
fil-glorja tal-Missir Allah. Amen. Amen. Nitolbu u Alla taħnina bla tarfa tul dal-festi tal-Eid, intħeġġeġ il-fidi tal-poplu qaddis tiegħek, qawwieħ fil-grazzja li tajtu biex kulħadd jifhem bid-den kollu bliema ħasil tnaddaf, bliema spirtu tnissel mill-ġdid, bliema demm infeda, bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Il-kotra kbira ta' dawk li jemnu kienu qalb waħda u ruħ waħda. Ħadd minnhom ma kien jgħid il-ġid li kellu kien tiegħu, iżda kellhom kollox flimkien. B'qawwa kbira l-apostli kienu jagħtu xhieda tal-qawmien tal-mulej Ġesu u kulħadd kien iġibhom ħafna. Ħadd minnhom ma kien jonqsu xejn, għax kull min kellu oqsma jew djar kien ibieħhom u l-flus li jdaħħal minnhom kien imur qiegħdhom f'riġlejn l-apostli. Imbagħad kien jitqassam kollox skont il-ħtieġa ta' kull wieħed. Il-kelma tal-mulej. Faħru l-mulej għax u tajjeb għax it-tieba tiegħu għal dejjem. Faħru l-mulej. Ħajjejdu uliet Iżrael għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħatejt dar Aaron għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajjejdu dawk li jibżgħu mill-mulej għal dejjem it-tieba tiegħu. Faħru l-mulej għaliex hu tajjeb għax it-tieba tiegħu għal dejjem. Il-leminija tal-mulej il-fuq merfuqa. Il-leminija tal-mulej għamlet ħwejjeġ ta' ħila. Ma mmutx imma nibqa' ngħix u nħabbar l-emejjel tal-mulej. Ħaqarni tassew il-mulej, iżda ma telaqnix għal-mewt. Faħru il-mulej għaliex hu tajjeb għax it-tieba tiegħu għal dejjem. Il-ġebla li warbu il-bennejja saret il-ġebla tax-xewka bis-saħħa tal-mulej seħdan. Ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Dan huwa l-jum li jagħmel il-mulej. Ħanifirħu u nitennew fih. Faħru il-mulej għaliex hu tajjeb għax it-tieba tiegħu. Tin qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Eżiż, kull min jemmen li Ġesu hu l-Messija u nwielet minn Alla, u kull min iħobb lill-Missier iħobb lil min twieled minnu. Minn dan nafu li nħobbu lil ulied Alla meta inħobbu lil Alla u nagħmlu l-kmandamenti tiegħu. Għax din hi l-imħabba ta' Alla li nżommu l-kmandamenti tiegħu. Il-kmandamenti tiegħu mhumiex tqal għax kull min hu nwielet minn Alla jeleb lid-dinja, din hi r-rebħa fuq id-dinja, il-fidi tagħna. Għax min hu dak li jeleb lid-dinja jekk mhux min jemm li Ġesu u l-iben ta' Alla? Dan huwa dak li ġib bl-ilma u d-demm, Ġesu Kristu, mhux bl-ilma biss, iżda bl-ilma u d-demm, u l-Ispirtu hu li jixhed għax l-Ispirtu hu l-verità. Il-kelma tal-mulej. Nqumu bil-wifqa għall-kelma tal-Evanġelju.
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Tomas, emmint għax rajtni jgħid il-Mulej, ħenjin dawk li ma rawx u emnu. Alleluia. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dakinhar fil-għaxija, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxipli kienu flimkien imbeżża mill-lut bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu qagħad f'nofshom u qalilhom: Isliem għalikom. Kif qalek kurihom idejh u ġenbu. Id-dixxipli ferħu meta raw lill-Mulej. Imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom: Isliem għalikom. Kif il-Missier bat lili jekk jien nibat lilkom. Kif qal hekk, nefaħ fuqhom u qalilhom: ħudu l-Ispirtu s-Santu, dawk ikunu maħfura u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma. Tumas, wieħed mit-tnax, jgħidulu it-Tewmi, ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxipli l-oħra qalulu: rajna lill-Mulej. Iżdu qalilhom: jekk ma narax f'idejh il-marki tal-imsiemer u ma nqiegħx sebej fil-kustat, jiena ma nemmenx. 8 jiem wara, id-dixxipli reġgħu kienu flimkien magħluqa. Tumas din id-darba kien magħhom. Ġesu daħal, qatt f'nofshom u qalilhom: Isliem għalikom. Imbagħad qal lil Tumas: ġib sebek lawn, ara idejja, ressa idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen. Wieġeb Tumas u qallu: Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu: emmint għax rajtni. Ħenjin dawk li ma rawx u emnu. Hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxipli tiegħu li mhumiex imniżla f'dal-ktieb. Dawn inkitbu sabiex intom temnu li Ġesu hu l-Messija, l-Iben ta' Alla, u biex bit-twemmin tagħkom ikollkom il-ħajja f'ismu. Il-kelma tal-Mulej tifħir lilek Kristu. Ġieli tisma' xi nies jgħidulek, l-aktar dawk li għandhom ftit esperjenza tal-ħajja, u jisemgħu b'ċerti affarijiet kif nisma' jien u tisma' int, u xi kultant ngħidu: imma din x'ħajja hi? X'ħajja hi il-ħajja li qegħdin ngħixu? Il-Vanġelu li kiteb San Ġwan u li qed jgħidilna l-esperjenza tiegħu qed jgħid ma niżżilx kollox, hemm ħafna esperjenzi, imma dak li hemm imniżżel fil-Vanġelu, fil-bxara t-tajba, hija hemmhekk biex intom temnu, int u jien u int, ikollna l-ikbar rigal tal-irxoxt, il-fidi. Imma mhux hekk biss, ikompli jgħid biex intom ikollkom il-ħajja f'ismu, l-isem ta' Ġesu, l-irxu xtat, dak li rebaħ, mhux għalih innifsu, rebaħ għalik
rebaħ għalina, rebaħ fuq id-dnub, rebaħ fuq ix-xitan, rebaħ fuq l-ikbar għadu tagħna. Il-mewt, li il-mewt ma ċfadlila saħħa issa, ma ċfadlila jiġifieri l-aħħar kelma. U allura il-Vanġelu tal-lum, il-ħadd tal-ħnina divina, il-ħadd tal-libsa l-bajda, dik il-libsa li aħna rċivejna fil-Magħmudija, dawk li rċevew dan ir-regal frott tal-Ispirtu, grazzi għal pjagi glorjużi ta' Ġesu, din il-ħajja hija għalik. U allura jiena wkoll nista' ngħid, jien kif iltqajt ma' Ġesu? Jew jien kif ħallejt il-Ġesu jidħol f'ħajti, jiltaqa' miegħi. Interessanti, 8 ijiem wara u Tumas ma jkunx hemm. 8 ijiem wara u Tumas ikun hemm. Id-deskrizzjoni li jagħti San Ġwan, l-ewwel nett qed jgħid dakinhar fl-għaxija, l-ewwel jum tal-ġimgħa, id-dixxipli kienu imbeżza. Ara x'jiġri meta tkun mingħajr l-Ispirtu Santu, jaqa' l-biża'. U qegħdin ngħixu din l-inċertezza. Qegħdin ngħixu dan iqtieħ il-qalb. Mhux biss, il-bibien magħluqa. Kemm għandna nies u din ngħidha lili nnifsi li għalaqna l-bibien għat-tama, il-bibien taċ-ċenaklu, l-iktar post prezzjuż fejn twaqqaf is-saċerdozju, twaqqfet l-Ewkaristija, twildet il-Knisja. Hekk propju hemmhekk f'dan il-post li għandu jkun dak il-post l-iktar ta' qawwa, hemm il-biża' u issa jmisslilna għalqu l-bibien, imbarraw. Kemm drabi aħna wkoll għalaqna qalbna għas-sejħa ta' Alla. Kemm drabi jien ukoll qed da mhux għalija da diskors għal min imur il-Knisja forsi, għal min hu Muhammad forsi, imma mhux għalija għax jien ara x'għamilt f'ħajti. Għandna diversi bibien magħluqin intellettualment, fir-raġunament tagħna, fid-dubji li jistgħu jostakulawna jekk ma nimxux il-qudiem, meta tlabna u ma qlajniex, meta għaddejna minn kriżijiet tal-fidi, meta naraw diffikultajiet ġewwa fina, madwarna, fl-istess Knisja li aħna parti tagħha, parti minnha. U tiġi din l-isfida tad-deċiżjoni fil-ħajja. U allura fejn se mmorru? Kien hemm min beda u ma kompliex. Kien hemm min beda għadda minn kriżi iltaqa' mal-kelma, tiskopri fil-kelma l-iskop ta' ħajtek, terġa' ssib il-Ġesu Kristu ħaj verament din id-darba u tagħti direzzjoni lil ħajtek, mhux għal ħajt, wieħed wara l-ieħor, waħda wara l-oħra, kważi id-direzzjoni li tagħna Ġesu, triq il-verità u l-ħajja fejni. Fejn hu l-ferħ veru tal-għid li jien nista' nġarrab, li jien nista' ngħix, x'ħajja din mingħajr Alla. U hawnhekk jidħol Ġesu fil-Vanġelu tal-lum, hemm żewġ toroq li bihom aħna nfiequ, il-pjagi u t-tislima ta' Ġesu għal 3 darbiet, xalom, int min int, għamilt x'għamilt, int fejn int. Inti li bħalissa qed tismani u forsi tinsab il-bogħod, mhux għax m'intix f'da s-santwarju, għax qed tħoss li għallu għall-bogħod. Huwa qrib tiegħek bit-tannieqa tiegħu u qed jgħidlek xalom, islim għalik. Ara d-dinja kemm tħawdet, araw in-nuqqas ta' paċi fuq livell internazzjonali, imma għalfejn nitbiedu. Mir-raġuni għall-qalb m'hemmx bogħod. Mill-mod kif aħna nisimgħu l-kelma u ngħixu l-fidi, jista' jkun hemm distak ta' kif nistqarr il-fidi fil-Knisja u kif ngħix hemm barra. U tibda ħajti ma tagħmilx sens għax tgħid għax jien nemmen imbagħad ngħix mod ieħor. Ħbib tiegħi,
aħna kif nħobbu? Kif namlu biex nħobbu? Nsibu min ħobbna. Mhux għax qarajt xi ktieb, mhux għax tħalt f'xi sajt, aħna sibna min ħobbna. U aħna xortina tajba f'dal blandun li fehem id-dawl, f'dil kelma li aħna kemm isqadna kemm ismajna, f'dal ħadd tal-ħnina divina. Ġesu, inti lila ħabbejtni. Ħabbejtni qabel jien stajt inħobbok. Inti ħlaqtni u ħlaqtni xbija tiegħek. U għax inti mħabba u l-imħabba ma tmutx, rid li ddilli mħabba mhux biss taħfirli, imma nirbaħ miegħek dir-rebħa sabiħa. Imma Ġesu fit-triq jien tewmi. Il-Vanġelu jgħid Tumas kien tewmi. Ma nafux min kien it-tewmi ta' Tumas, illi xi kultant anki aħna ngħidu int bħal San Tumas, ma temmienx bħal San Tumas jent. Aħna tewmin tiegħu. U kif ħanfiqu? Aħna tewmin tiegħu għaliex minn għalina messejna s-sema bidejna. U wara x'għamilna. Aħna tewmin tiegħu għax kemm naqas ir-rispett taraw il-fedeltà fi żwieġ. Il-fedeltà tagħna s-saċerdoti. Araw il-fedeltà tal-istess Knisja poplu Talla li għadu qed jirċievi din l-aħbar kbira. Huwa ħaj, rajnieh irxoxt, kilna miegħu smajnieh. U li kien imdendel mas-salib. Issa, imma l-komunità tal-bidu qalb waħda, ruħ waħda kemm għadna l-bogħod. Għax neqsim minn dik il-kelma, neqsim minn dik il-fidi, neqsim minn dik l-esperjenza. U allura llum il-Ġesu fejjaqni. Tumas, ejja. Kapaċi għajatlek bismek. Oħroġ mis-sitwazzjoni li qiegħed fija, dik tal-prostituzzjoni, tal-pornografija, tas-supervja, tas-sustanzi bla rażan, tal-passjonijiet illi kaxkruna, tal-mod kif aħna niddiljaw, nittrattaw ma' xulxejn, ta' dak li għamilna għallat folot, mhux hekk, dak li huwa mħassar, korrot jew il-flus, jew dak li namlu lasan kullew laqas l-aħħar li naqlib għal-marti, li niddej li nisraq u marroċ, lasan kullew laqas l-aħħar u poġġejna taħt it-tapit dak li għandu jkun fil-qalb tagħna, il-liġi tal-imħabba miktuba f'qalbna, mogħtija minn Alla l-kull wieħed waħda minna biex ngħixu suret in-nies. Suret in-nies. Kemm hija aħbar tajba. Ejju npoġġu hekk ma' Tumas idejna fuq il-feriti ta' Ġesu u nfiqu bil-pjagi tiegħu. Intom fiqtu ħarsu fuq dak il-blandun, hemm dawk il-ħames realtajiet tad-deb li huma l-pjagi li normalment ferita iddenni hemmhekk ifuħu għaliex il-pjagi ta' Ġesu li mita għalija biex lilek jagħtik il-ħajja uħorġu minn hawn wejdu l-kulħadd aħbar tajba li ma sibnija mkien kemm int xortik tajba, kemm int xortik tajba, kemm jien xortija tajba, kemm aħna xortina tajba. Ejdu għal kulħadd aħna doqna l-paċi tiegħu u biex doqna l-paċi tiegħu sibna l-fejqan. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ejju issa nagħmlu l-professjoni tal-fidi u nibdew billi niċħdu lill-qarrieq. Tiċħduh lix-xitan iva sal 3 darbiet iva nemmen. Attenti x'se ngħidu. Temnu intom falla l-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Temnu f'Ġesu Kristu. Ibnu l-waħdini u sidna li twilet minn Marja Verġni bata, mietu difnuh qam minn bejn l-imwiet u jgħat fin-naħa tal-lemin ta' Alla. Iva. Temnu fl-Ispirtu Santu l-Knisja mqazza u Kattolika, ix-xirka tal-qaddisin, il-maħfra ta' dnubiet, il-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' dejjem. Din il-fidi tagħna. Din il-fidi li aħna niftaħru li nistqarru f'Ġesu Kristu li qam mill-mewt għalina. Ejjew issa nresqu lil mulej it-talb tagħna.
qegħdin fi żmien li fih qed naqtaw il-frott tal-Ispirtu Santu. U allura nistgħu ngħidu Abba missier aħna wlied ma nibżgħux. Nitolbu għall-Knisja kollha, il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, il-katekisti, id-djakni, is-seminaristi, il-missjonarji, is-saċerdoti u r-reliġjużi, dawk kollha impenjati fl-għalqa tal-mulej biex il-mulej jikompli jibgħat dawk li jxandru il-ferħ tal-Vanġelu. Nitolbu. Ġesu llum jgħidilna il-paċi magħkom, imma kemm hawn taħwit, kemm hawn taqlib. Libna kollox ta' taħt fuq u d-dinja mhux biss fil-klima, imma anke kif inġibu ruħna ma' xulxejn. Bejnietna, araw x'diżastru, araw in-nuqqas ta' rispett, araw mimma jkollu x'Alla kif iġib ruħu mal-bniedem, u għalhekk nitolbu biex ikun hawn paċi fil-familji, paċi fid-dinja, imma fuq kollox il-paċi tal-qalb. Nitolbu. Qegħdin f'santwarju għażiż. Nitlob għal dawk in-nies li jkunu qegħdin isegwuna u jgħidulna Fader, itolbu għalina. Dawk in-nies li llum ġew hawnhekk biċ-kejknin tagħhom. Dawk il-5 familji li l-lejla irċevew fit-trabi tagħhom ir-rigal sabiħ tal-Magħmudija. Hekk nitolbu għal dak is-saċerdot li huwa marit, nitolbu għal vokazzjonijiet, dawk li se jiġu ordnati saċerdoti, djakni, nitolbu għal dawk li qalulna nitolbu għalihom, partikolarment minn dan is-santwarju. Hekk ngħidu grazzi għal min irċieva l-paċi hawnhekk f'dan il-post. Rikonċiljazzjoni. Dak il-missier li rċieva riżultat mhux faċli fuq saħħtu. Dik il-koppja li jixtiequ tarbija. Dik il-koppja li qed jirringrazzjaw lil Alla t-tarbija li jirċevew. Tolbu għaż-żgħażagħ eżies tagħna, it-tfal. U nitolbu għal din il-komunità li qed twassal b'xara tajba biex il-koll kemm aħna nieħdu l-kelma f'idejna u f'ħajjitna. Ir-resqu t-talb tagħna minn idejn Marija, l-om tagħna ta' Pinu, u bil-qalb ngħidula Qaddisa Marija. هو عم الموت هو عم الموت هو عم الموت هللويا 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 الموت فين يا الموت فين يا الموت ياي فين يا الربح تاعها وعم الموت وعم الموت وعم الموت هللويا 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 وعم الموت. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier li jista' kollox. Il-qamu lej l-offerta tal-poplu tiegħek, tal-uliet li fil-Magħmudija tweldulek mill-ġdid
biex dawk li ġeddu bl-istqarrija ta' jismek u l-mamudija jiksbu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfo lubna l-fuq, nizzu ħajr l-mulej Alla tagħna. Sewa u xira, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna, dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar f'dal-jum fih ġie sagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna u l-ħaruf tas-sew li neħħadnu bit-tad-dinja. Bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu omna l-koll għal ħajja ġdida f'dal-ferħ tal-għid. Imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena, il-qawwiet tas-sema, mas-setat tal-anġli, jinsġulek innu ta' glorja u flimkien magħhom inkantawlek. Addis, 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 Addis. Addis ul-mulej, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth. Ismewit bik. Hosanna, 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 Hosanna. Filoni tas-sema, Hosanna, Hosanna. Imbirek dak li ġej, dak li ġej fi sem il-mulej. Hosanna, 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 Hosanna. Filoni tas-sema, Hosanna, Hosanna. Addis tas-sew int mulej, intlajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu meta kien ser jingħata minn raj ħibati ħal-ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' raddi l-ħajr. Tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu il-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi nħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu. Nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek il-benefatturi mejtin ta' dan is-santwarju, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Namlu l-qalb, intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, ħatina fit-tiba l-ħnjatijak paċi, paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem midnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħarisx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, qatt jaslimu l-għaqda li trid fih int li tgħix lis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Nibqgħu bil-wieqfa, mulej Ġesu għamel li din itqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnija tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ġismi, ta' moħħi u ta' ruħi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf mulej. Qarbina ta' xewqa. Ġesu tiegħi, jiena nemmen fik li tassew tinsab fis-Santissimu Sagrament tal-Altar. Ħanannu lil-mulej. Ħanannu lil-mulej. Ma nistax nilqek f'qalbi sagramentalment, ejja l-inqas spiritualment. Jiena nanqek daqs li kieku ġejt ġewwa fija. La tħalliqat li jiena ninfiret minnek, glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. U il-mulej, u il-ħellis tijaj, l-Alla tijaj u lilu nagħti u ġarrab ġewwa l-baħar, iżwiemel u r-rikkiba, iżwiemel u r-rikkiba. Il-mulej u gwerrir qawwi, Jahwe huwa jismu. L-imrikeb tal-faraħawn, l-armata tal-edewwa, ġarrabhom ġewwa l-baħar. U ġarrab ġewwa l-baħar,
izwimel والركيبة izwimel والركيبة قويت ولعنتي هو المولي هو الهلسنتي لالاتي وليلو نعتي السين وجرب جوا البحر izwimel والركيبة izwimel والركيبة لمنتك وموليا امسبحة بالقوة لمنتك وموليا اردت للدوة اردت للدوة وجرب جوا البحر izwimel والركيبة izwimel والركيبة قويت ولعنتي هو المولي هو الهلسنتي لالاتي وليلو نعتي السم وجرب جوا البحر izwimel والركيبة izwimel والركيبة لدوا كانوا قالوا نجروا ورايهم ونلحقوهم نسلتوا السيوف تاعنا سيقعوا تحت ايدينا سيشينوهم وجرب جوا البحر izwimel والركيبة izwimel والركيبة قويت ولعنتي هو المولي هو الهلستي لالاتي وليلو نعتي السن وجرب جوا البحر izwimel والركيبة izwimel والركيبة Sa fi skiet, knamlu ftit skiet u nirringrazzjaw il-Ġesu nadurawh hekk dan il-moment prezzjuż ta' tqarbin imqaddes. It-tmin jum tan-novena tal-ħnina divina fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna għalina. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Flimkien qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis u immortali ħenna għalina u għad-dinja kollha. Nitolbu fit-tieba tiegħek mulej ħares dan il-poplu u bħal moġbok iġġeddu bil-misteri tal-ħajja ta' dejjem għatih li jasal fil-qawmin mill-imwiet f'ġisem imsebbaħ minn nuqqas tat-taħsir bi Kristus Sidna. Wara l-barka tal-aħħar se ngħidu 3 Ave Marijiet kif il-Madonna minn dan il-kwadru għażiż talbet li twajba Karmela Grima. Niġbor l-intenzjonijiet ta' kull wieħed u waħda minnkom, imma wkoll ix-xewqat it-talb u r-ringrazzjamenti ta' tant nies oħrajn li jiġu hawnhekk pellegrini mill-bogħod jew mill-qrib u jitolbu f'riġlejn il-Madonna.
Ejjew nitolbu l-iktar għal dawk li ma qalowx li t-talb tagħhom forsi minn għalihom ma nstemax, dawk li jkunu għaddejjin minn kriżi. U nitolbu wkoll b'dawn it-tliet Ave Marijiet ħalli dan l-annunċjo din it-taħbira tajba tal-Vanġelu tal-kelma talla f'esperjenza f'komunità issib il-qlub tal-bnedmin jinfetħu ħalli kull wieħed u waħda minna insiru nafu iktar mill-qrib kemm Ġesu iħobbna u kemm Ġesu iridilna l-ġid, irid jaqlana mill-ħażen tagħna u jagħtina id-don tal-fidi u l-ħajja. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Flimkien, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja, roddu ħar lill-Alla, alleluja, alleluja. Imbirka inti Marija, fost in-nisa kollha Marija, imbirek il-frott tiegħek Marija, il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Marija, inti emmint, u dan għax kien il-jom il-mulej tiġi għandi hawnhekk. U dan għax kien il-jom il-mulej tiġi għandi hawnhekk. U dan għax kien għax malli smajt il-leħen tiegħek xi ħaġa iċċaqilqet ġewwa fija. U t-tarbija tiegħi qabżet bilena. Marija, ħin ja Marija, inti emmint il-klim li qallek il-mulej. Marija, ħin ja Marija, inti emmint il-klim li qallek il-mulej. U dan għax kien il-jom il-mulej tiġi għandi hawnhekk. U dan għax kien il-jom il-mulej tiġi għandi hawnhekk. U dan għax kien